Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Graziella Galea ppreżentat id-donazzjoni ta' 1500 euro f'isem il-Partit Nazzjonalista lil Caritas Malta. Din id-donazzjoni se tkun ta' għajnuna kbira għal Caritas li jiddependu mid-donazzjonijiet għal numru ta' servizzi sabiex ikunu jistgħu joffru għajnuna lin-nies li jbatu minn xi vizzju. Wara din il-preżentazzjoni id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt ħejja żjara fil-binja tal-Caritas li issa ilha tintuża għal dawn l-aħħar sentejn. Waqt din iż-żjara d-deputat Graziella Galea tkellmet ma' diversi ħaddiema fih dan Caritas Malta li qasmu magħha kif jaħdmu ma' xi jintaqgħu f'xogħolhom. Bosta qalu li jħossu sodisfazzjon kbir meta jaraw klijent li jkun mara l-aħjar grazzi għal xogħolhom. Barra minn hekk Anthony Gatt qal li għalkemm hawn diversi ħaddiema ma' Caritas Malta hawn ukoll ħafna volontira li jiġu jagħtu daqqatit sabiex l-affarijiet jimxu b'mod aktar effiċjenti. Huwa spjega wkoll li f'din il-binja jilqgħu diversi skejjel għal diversi attivitajiet edukattivi. Anthony Gatt qal ukoll li f'din il-binja jħejju diversi attivitajiet għal gruppi differenti fosthom għal dawk in-nies li qed jieħdu l-kura għal vizzju tal-alkoħol, nies li jispiċċaw separati, nies li jbatu minn mart mentali fost affarijiet oħra.